F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema nwettqu flimkien tnedew żewġ skemi ta' riċerka b'investiment aktar minn €1,300,000. Dan wara li ffirmar ta' ftehim bejn l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali l-MDIA u l-Kunsill Malti għax-Xjenza l-MCST u sejara tnedija ta' programm tematiku b'massimu ta' €600,000 li se jintużaw biex ikunu finanzjati proġetti diġitali fil-bidu tagħhom jew proġetti ta' riċerka applikata. Dan il-programm se jkun miftuħ għal sentejn għal total ta' €1,200,000 li mhux biss se tiffoka fuq l-intelligenza artifiċjali iżda wkoll fuq teknoloġiji oħrajn. Dawn l-iskemi tħabbru mill-Ministru tal-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri u Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kit Azzoparditanti. Il-Ministru Xkembri spjega kif il-Gvern u kommessi jkompli jagħti l-appoġġ lil niċeċ ekonomiċi li huma l-preżent u l-futur ta' pajjiżna. Dan kif din is-sena pajjiżna mistenni jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku li hu 6 darbiet iżjed mill-medja Ewropea. Dal-aspett diġitali f'dawn l-aħħar 5 snin anke jekk neħħi l-gaming minnu li bħalma nafu huwa jammonta l-ammont sostanzjali, l-aspett diġitali mingħajr il-gaming f'pajjiżna dal-aħħar 5 snin kiber bi 300%. U dak kollu huwa riżultat ta' diversi deċiżjonijiet ta' diversi skemi ta' assistenza li bħala gvern u bħala diversi entajiet qegħdin noffru. Illum ħadd pjaċir li żewġ entajiet minn żewġ ministeri differenti naqdu flimkien sabiex inkomplu nassistu issa anke r-riċerka u l-innovazzjoni f'settur daqshekk importanti. Minnaħat jew is-Segretarju Parlamentari Azzoparditanti għal kif permezz ta' inizjattivi tematiċi il-Gvern qed jaħdem biex l-imprendituri Maltin ikollhom lok li jiżviluppaw l-idejat innovattivi tagħhom. Tal-lum fil-fatt qegħdin invaraw programm ġdid fejn jidħol il-qasam diġitali li huwa frott il-kooperazzjoni u l-kollaborazzjoni bejn żewġ entitajiet tal-Gvern, jiġifieri l-MCST u l-MDIA qed nistiednu lir-riċerkaturi u l-imprendituri jiġu l qudiem bl-idejat tagħhom sabiex nimplementawhom u dan dejjem biex nassiguraw futur mill-isbaħ għal ġenerazzjonijiet li ġejjin kif ukoll noffru kwalità tal-ħajja, kwalità ta' għixien aħjar għas-soċjetà tal-lum. Tonio Portuguese li hu ċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija għal kif din l-iskema se toffri opportunità li minnha se jgawdi kulħadd, speċjalment dawk fl-oqsma li jkopri l-MCST. Minħat jew il-kap eżekuttiv tal-MDIA Kenneth Brinkat kellem dwar kif din iturija intensiva ta' kif Malta hi preparata l-futur. U Brexit jgħid li din l-iskema għandha lan li tippożizzjona lil pajjiżna bħala wieħed mill-aktar avvanzati fis-settur tal-intelligenza artifiċjali.